Din il-ġimgħa madwar 61,400 familja qed jibbenefikaw minn aktar minn 24 miljun euro f'benefiċċji għat-tfal u assistenza supplementari. Dawn il-benefiċċji huma l-allowance tat-tfal, l-allowance għal-tfal b'diżabilità, il-foster care allowance u l-għajnuna supplementari. Aktar minn 75% ta' dawn l-għajnuniet jew aktar minn 18 miljun euro se jmorru fil-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin bħala allowance tat-tfal li minnhom se jgawdu 41,663 familja madwar 63,000 wilt. Barra minn hekk ftit anqas minn 20,000 familja se jgawdu minn għajnuniet ta' kważi 4.5 miljun euro f'dik li hija l-għajnuna supplementari li titħallas lil familja u persuni bitħul taħt ċertu livell. Barra minn hekk 2,402 familji se jgawdu wkoll mill-allowance għal tfal b'diżabilità li bejniethom se jitħallsu aktar minn 1,500,000 euro, mentri 178 familja se jirċievu 370,000 euro bħala foster care allowance. Dan huwa t-tielet pagament għal din is-sena li jkopri l-perjodu minn Lulju sa Settembru wara t-titjib tal-miżuri soċjali kif proposti fl-aħħar budget ippreżentat għas-sena 2025. Huwa proġettat li sa tmiem din is-sena dawn il-benefiċċji msemmija se jkunu qed jammontaw flimkien għal aktar minn 100 miljun euro. Dan l-investiment se jkun jikkonsisti fi ftit inqas minn 76 miljun euro fil-allowance tat-tfal, kważi 5 miljun euro fil-allowance għal tfal b'diżabilità, ftit aktar minn 1,500,000 euro foster care allowance u aktar minn 17,500,000 euro f'għajnuna supplementari. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon saħaq li l-familja hija fiċ-ċentru tal-politika soċjali tal-Gvern u l-investiment massiġġ li sar fl-aħħar snin fuq dawn il-benefiċċji u miżuri oħrajn jixhed dan.